Miġburin mal-familja kollha fid-dar tagħhom f'Ħażabbar, il-koppja Mario u Carmen Għaxaq qegħdin jippreparaw għall-ikla tal-ħadd. Jilqgħuna għandhom u Mario jaqsam l-esperjenza tiegħu. Jgħidilna li kollox beda l-4 tard bil-lejl meta fil-ħin li ġie biex idawwar u jidħol il-ġewwa inqabad f'ħafna ċpar. U fid-daqqa u l-ħin kif indawwar wiċċi nara ċpar kbir. Min fejn ħriġt kien ċpar kbir u ma stajtx naqbad art minn imkien. Probabbli daret li d-dajsa u flok il-ġewwa bqajt ħereġ il-barra. Mingħajr ma jaf Mario kien spiċċa eqreb tal-Italja milli ta' Malta. Il-petrol kien spiċċalu, ikkel u xorb ma kellux. Id-dalma u l-periklu ma ħallewx jorqod. La, xej, ma torqodx. L-ewwel lejl beħsibijiet tibda taħseb ħafna. Kull ħuta daqsi x'għaddejja minn miegħi sa xark saddew minn miegħi. Kultant jgħaddi xi vapur u nxejjirlu u nikbi u ngħidhom help me please. U probabbli kienu l-barra żjed huma mhux se jisimgħu vapuri daqsiex. Intant f'Malta raba ta' Mario ma kinux jafu x'ser jaqbdu jagħmlu. Martu spjegat l-agunija tal-istennija kif dakinhar meta Mario baqa' ma rtornax huma niżlu x-xatt u wara kellhom jinformaw il-pulizija. Il-familja inaqdet flimkien taħt saqaf wieħed, stennew u talbu. Grazzi Alla, il-ħin kollu nitolbu ta' kellna ħafna talb minn nies u mill-knejjes talbu ħafna għalija. Min tlaqlhom hu l-missieru jitolbu dubli ħsiebu. Għattilhom bħalma ħaddulu rabbejtu ħaddu ħsiebu. Għattilhom ħudu ħsiebu issa fejn hu qiegħed waħdu. Samawni samawni. B'saħħtu tmajna u bideħ jotru fid-9 tal-ġimgħa filgħodu Mario wkoll talab u rassenja ruħu f'idejn il-mulej. Nofsija wara seħħ il-miraklu. Nara vapur tanker kbir. U nxejjillu nikbi u ngħid help me please I'm Maltese. U nxejjillu bil-palella tal-dana tal-baħar. U Isu wara 10 minuti hekk samani l-kaptan naħseb jiena. It-tazza bl-ilma li tawħ rid iniżilha f'nifs, iżda l-kaptan waqfu u qallu biex joħodha bil-mod għaliex inkella tagħmel ħsara. Sigħat wara kien fi triqtu lejn Malta. Jistennew l-isptar, Martu u l-familja tiegħu. Mument ta' ferħu. Mbagħad qasqisa kitbissima l-qasqisa tkun tista' tmullok minn fuqek. Hija saħqet li dawk li joħorġu jistgħu bħal żewġa għandhom jieħdu l-prekawzjonijiet kollha u jkollhom it-teknoloġiji kollha li hemm bżonn. Fuq din in-nota ħallejna lil familja Għaxaq tgawdi l-ikla tal-ħadd fil-kumpanija ta' Mario. Familja li żgur tħossha xxurtjata konxja li d-destin li misshom seta' kien ħafna u ħafna għar.